Ftit ġimgħat oħra Malta se timmarka 70 anniversarju mit-twelid tas-sigurtà soċjali. Il-pedament tas sistema kif nafuha llum intefa' fl-1956 b'żewġ tiġijiet ewlenin li ddaħħlu kemm is-sistema kontributorji tal-pensjonijiet kif ukoll l-għajnuna soċjali għal minnu fil-bżonn. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu spjega li tul is-snin is-sistema rad bosta bidliet fosthom il-konsolidazzjoni tal-liġijiet fl-1987 u r-riforma tal-pensjonijiet fl-2006 filwaqt li f'dawn l-aħħar snin żdiedu wkoll il-benefiċċji għall-pensjonanti. Fl-aħħar 10-12 sena fejn kellek l-ewwel nett li l-pensjonanti bdew jingħataw żidiet addizzjonali minn barra żieda tal-għolja tal-ħajja xi ħaġa li ma kienitx issir qabel tneħħi xi miżuri l-emmulaw li kienu jiddieħlu għal kategoriji żgħar ta' jew differenti ta' pensjonanti u mbagħad kellek ovvjament diversi riformi oħrajn li saru. Fl-okkażjoni ta' dan l-anniversarju Malta se tilqa' wkoll seminar internazzjonali. Ġejjin delegati minn madwar 30 pajjiż fl-Ewropa illi flimkien ħankunu qed niddiskutu l-isfida tal-fertilità il għaliex din l-isfida mhijiex biss pajjiżna immija wkoll fl-Ewropa kollha u anke lilin. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li dan l-avveniment jimmarka tliet kisbiet ewlenin fosthom li gvernijiet Laburisti minn dejjem emmnu fis-solidarjetà u l-ġustizzja soċjali. Qal li xhieda ta' dan huwa żidiet kontinwi fil-pensjonijiet, iċ-Children's Allowance, l-in-work benefit u l-għajnuna supplementari fost oħrajn. Sema li din is-sena ġew implementati aktar minn 50 miżura soċjali. Il-programm ta' attivitajiet se jinkludi Open Day fit-3 ta' Mejju f'Palazzo Ferrerija u fit-13 ta' Mejju attività bl-isem ta' Ejja u Staqsi f'dejn il-Parlament. Iċ-ċelebrazzjonijiet jalqu b'kunċert f'Dar il-Mediterran.